Is-seta tista' tasal biex tħassar il-qalb tal-bniedem. U l-ħafna seta tirrovina. Power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Dan nafuha. Il-ħajja tagħna hija ħajja politika il-ħin kollu. Tinħasdux b'din il-kelma. Meta ngħidu politika ma nfissrux il-ġlieda għal poter biex tmexxi pajjiż. Dik hija politika, imma mhux biss. Anka f'relazzjoni ta' bejn tnejn hemm il-politika għax biex nitkellem jien tittiqaf inti tismani qed nuża s-seta. Bħalissa pereżempju hekk qed tisimgħuni minn djarkom u waqaftu tisimgħuni, jiena qed neżerċita s-seta tiegħi fuqkom għax ħallejtuni qed nagħmel politika. U l-politika tidħol f'kollox. Ibda mid-dar, qasal fit-treġija u t-tmexxija tal-pajjiż u anki fil-Knisja. Għax fejn hemm it-tħarriġ ta' xi seta hemm il-politika. U l-periklu jeżisti dejjem li il-politika tħassar lill-bniedem u s-sitwazzjoni jekk nitilfu il-kontroll tagħha. Fil-Vanġelu li smajna dana jidher ċarissimu. Kienu għadhom jibdew id-dixxipli ma' Ġesu u da ġa bejniethom kien hemm il-kwestjoni it-tħassib isma' min sa jmexxi, min sa jiġi l-ewwel, min sa jiġi t-tieni. U li Zebedew biċċhom minn quddiem mingħajr ma stħaw xejn qalulu għamel li wieħed joqgħod fuq l-lemin għax aħna ħwa u l-oħra fuq ix-xelluk. Jiġifieri qabbiżna lilna fuq l-oħrajn ħalli konna naqra seta aktar mill-oħrajn. U dana jiġri. Jiġri anka fil-familja, jiġri fuq il-post tax-xogħol u ninsisti anka fil-Knisja jiġri. Taf meta ma jiġrix? Meta noqogħdu attenti, meta nirriflettu fuqu. Jekk ma noqogħdux attenti, jekk ħadd ma jiftħilna jnejna, laqqas nindunaw li qed nabbużaw mis-seta li jkollna imqarġ kejkna u nagħmlu l-ħsara lil dawk ta' madwarna u lil anfusna. Xi ħaġa li tiftħilna jnejna l-ħin kollu biex ma naqgħux dan l-iżball hija l-kelma t'Alla. Il-kelma t'Alla illum qed tiftħilna jnejna biex ma nħallux il-politika, is-seta tħassrilna qalbna u tħassar l-ambjent soċjali fejn ngħixu u nagħmlu ħsara lil ħaddieħor. X'qed jgħid Ġesu? Bi kliem sempliċi imma profond u sinifikattiv. Illi min għandu xi seta irid jiftakar li dik is-seta irid juża biex jaqdi mhux biex ikun moqdi. F'mument ieħor qal ħarsu lejja. Bin il-bniedem ġifieri għalih innifsu hu Ġesu li bentalla li għandu seta assoluta xu Alla. Ma ġejx biex ikun moqdi, imma biex naqdi. Intom tridu tagħmlu hekk ukoll. Għalhekk aħna lkoll illi f'ċirkustanzi differenti tal-ħajja ikonna l-okkażjoni li nkunu f'pożizzjoni ta' seta, f'pożizzjoni ta' poter għaw min aktar minn ħaddieħor qiegħed hekk. Ejjew niftħu għajnejna l-ħin kollu biex ma jiġrilniex li l-poter iħassrilna qalbna u jirrovina anke lil ta' madwarna, imma nużaw il-poter biex inservu u nagħmlu l-ġid. Għada filgħodu fid-9 l-Arċisqof Pawlu Cremona se jiċċelebra qudiesa f'Selmun fil-ftuħ ta' żjara pastorali fil-parroċċa tal-Mellieħa. L-attivitajiet u l-laqgħat tal-Arċisqof fil-Mellieħa jkomplu matul il-ġimgħa u jinkludu l-laqgħa nhar it-tlieta mal-katekisti u tfal li jattendu l-katekiżmu u żjara fl-iskola primarja tal-Mellieħa nhar l-erba' filgħodu.
Fid-Djoċeżi ta' Għawdex mit-2 sal-ġimgħa il-Kummissjoni Liturġika flimkien mal-Iskola ta' Formazzjoni għall-Ministeri se jorganizzaw ġimgħa ta' formazzjoni liturġika għal min jaqdi xi Ministeru Liturġiku u għal membri tal-Kumitati Parrokjali tal-Liturġija. Għada l-Knisja tfakkar Jum il-Missjoni, okkażjoni li fiha mistiedna niftakru f'dawk il-Maltin li qed jaħdmu barra minn xtutna biex iwasslu l-kelma tal-Alla u jagħmlu ħafna ġid f'isem Ġesu u l-imħabba tiegħu għal bnedmin kollha. Għal aktar informazzjoni dwar dak li qed jiġri fil-Knisja, żur is-sit www.maltadiocese.org u ħalli l-kummenti tiegħek. You're everlasting, you never change, your love is strong, yes it remains.